Fin-nofsija ta' dalgħodu waslu l-aħħar żewġ ajruplani bil-passiġġieri. Hekk kif mill-lum se jibdew isiru biss titjiriet għall-bżonn. L-ajru jinsab vojt ajr l-isħab li għad ta' gżejjer Maltin. L-uniku ħoss mad-dawra tal-mitjar fil-Gudja kien ir-riħ venven. Is-Sibt fil-ħodu x-xena fl-ajruport internazzjonali ta' Malta kienet totalment differenti minn dik li mdorrijin naraw. L-ajruplani fosthom dawk tal-linja nazzjonali tal-ajru l-Malta kienu biswit xulxin. Is-soltu ma jifqux minn vjaġġ għall-ieħor iżda llum l-affarijiet kienu differenti. Anke d-dawn tal-ħwienet kienu mitfija. Ħafna mill-ħwienet kienu magħluqin għajra l-ispiżerija li baqgħet toffri servizz. L-uniċi persuni fil-binja kienu wħud mill-ħaddiema li jaħdmu fl-ajruport. Sbieħ Is-Sibt iddaħlet fis-seħħ is-sospensjoni ta' titjiriet kollha lejn Malta ħlief għal dawk meħtieġa fosthom il-ġar tal-merkanzija bħal mediċina. Din il-miżura hija fost il-ħafna li ttieħdu kontra t-tixrid tal-coronavirus. Fil-fatt l-aħħar titjira li waslet bil-passiġġieri kienet dik ftit wara n-nofsija ta' billej mill-ajruport ta' Heathrow f'Londra. Minn dak il-ħin li lem għajla se naraw ajruplani nqata' mill-art, almenu għalissa. It-tama li b'din il-miżura drastika jonqsu l-każijiet tal-coronavirus importati u pajjiżna jkomplu jikkontrolla l-imxija ta' dan il-virus li laqat lid-dinja kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.